Arti, passjoni u dedikazzjoni huma dawn l-ewwel tliet kelmiet li jiġu f'moħħok meta żżur il-wirja li ġib l-isem Minjatura. Wirja li qed tiġi organizzata fit-tmiem din il-ġimgħa fil-Mużew Marittimu fil-Birgu li għandha dejja sal-ħadd wara nofsinhar. Diversi persuni u dawk li għandhom għall-qalbhom l-arti tal-mudelli qed jipparteċipaw fil-41 edizzjoni tal-wirja ta' IPMS Malta fis-Society for Scale Modelers, wirja annwali fejn kull min jattendi ċertament li jibqa' affaxxinat bl-arti u dedikazzjoni li hemm wara kull mudell. Fost dawk eżebiti kemm sempliċement għall-wiri kif ukoll għall-kompetizzjoni hemm madwar 500 mudell b'tipi differenti ta' ajruplani, karozzi u bastimenti kemm tal-gwerra kif ukoll ċivili, xwieni u muturi b'livell ta' dettall impeccabbli. Mudelli storiċi tal-fantaxxenza u fantażija iżda mhux biss. Dan kif matul il-wirja saħansitra tista' segwi kif jinbnew il-mudelli dak il-ħin. Net News tkellem ma' Wayne Zammit, segretarju tal-għaqda, fejn spjega li sabiex tiġi organizzata wirja bħal din il-preparamenti għalija jibdew minn sena qabel bħal-ħar xarejn kunu aktar intensivi kif tul din il-wirja għall-ewwel darba qed issir kompetizzjoni li mhux biss qed jipparteċipaw fiha l-Maltin iżda anke il-barranin. Talajna kompetizzjoni, ġejn fil-fatt ħafna membri barranin. L-sfortunatament ġejn tard minħabba mal-temp, però ġejn xorta biex tara d-dedikazzjoni ta' dan il-hobby. U għalinna illi l-artist jinvesti mhux biss flus iżda ħafna ħin fuq dawn il-modelli fejn il-prodott finali ċertament ikun frott id-dedikazzjoni li jkun ta' tul diversi xhur jew saħansitra snin. Kollox fiħtiegħu, ġifieri karozza l-iktar li tuħu ħin pereżempju fl-aħħar naqra biex iġib dik il-finitura li tiġi tleq u hekk. Ajruplan jekk tagħmlu d-dettall ġewwa fih il-ħin tiegħu. Ġifieri il-medja normalment dejjem idumu ftit xhur. Ġifieri min jagħmellek xarej, min jagħmellek sena, hemm idum sentejn. Wayne Zammit sa li din il-passjoni hija waħda li tgħaddi minn ġenerazzjoni għall-oħra mill-ġenituri għal ant l-ulied. Bdew it-tfal tagħna stess u mill-ħbieb ta' tfal biex dak ikun jitħajjer u jippikja kif qed tgħid inti passjoni arti. Tibda ovvjament meta tkun żgħir tibni f'satej il-mudell, twaħħal kull sticker li jkollok toħlu fuq, ġiet it's a normal part of tal-evoluzzjoni tagħha biss però eventwalment dak li jkun jibda jħobb is-suġġetti żjed. Il-wirja hija miftuħa mid-9 ta' filgħodu sal-4 ta' wara nofsinhar.